Il-kap nazzjonalista Bernard Grech qed jiġi mġiegħel jimxi ma' strateġija mmuntata minn dawk li poġġoh biex l-istħarriġ tal-ħadd tat-Times jinterpretah bħala mod kif kiber l-appoġġ leh. Anki jekk fil-fatt Bernard Grech naqqas il-fiduċja fost l-elettorat u l-Prim Ministru żied, dawk fl-istamperija li jiġbdu l-ispak u poġġoh kap qed jgħidulu jinterpreta l-affarijiet mod ieħor. Is-survey però qed jurina illi n-nies qegħdin jirrispondu għal dak li qegħdin nagħmlu u iva qegħdin jersqu bil-mod il-mod aktar lejn il-Partit Nazzjonalista. Din id-dikjarazzjoni Bernard Grech għamilha f'konferenza tal-aħbarijiet li fiha kellu wkoll idejh marbuta meta ġie biex jitkellem dwar il-pjanijiet lokali tal-2006 li għamel Gvern Nazzjonalista u li bihom ippermetta żvilupp fuq art verġni f'art daqs is-siġġiewi. Dan ix Bernard Grech iddawar b'żewġ galoppini tal-eks Ministru Nazzjonalista George Policino li Rej Zina ħatru lit il-liminija tiegħu li l-Chris Ċantar poġġieħ rappreżentant l-Oppożizzjoni fuq l-Awtorità għall-Ambjent u r-Riżorsi. Tal-fazzjoni ta' Simon Busuttil għaxtu lil Adrian Delia minn kap qalu lil Grech li ma jaqbilx li jirrikonoxxi l-istħarriġ bħala sfiduċja fih għaliex Delia kien propju tneħħa wkoll fuq raġuni li kien qed imur ħażin fis-sondaġġi. Konxu mill-fatt li tal-fazzjoni ta' Adrian Delia jkomplu jitfgħu l-pressjoni x'se tagħmel issa it-tmexxija nazzjonalista quddiem stħarriġ ieħor, Bernard Grech kien kostret jagħmel dak li jgħidulu anke nhar il-ħadd waqt kollegament telefoniku. Il-poplu Malti Wawċi qiegħed juri li jrid bidla.